Il-halfway house hija residenza li se tilqa' ħabsin li jkunu riċedivi bil-għan li tippreparhom jerġgħu jintegraw fis-soċjetà. Bħalissa 75% tal-priġunieri huma riċedivi, jiġifieri kienu skontaw sentenza u reġgħu spiċċaw il-ħabs wara li nstabu ħatja fuq reati oħra li kkommettew. Permezz tal-halfway house nieda programm intensiv ta' riabilitazzjoni. One News tkellem ma' Jean-Claude Cassar, resident fil-faċilità korrettiva ta' Kordin, li se jqatta l-aħħar 12 xahar mis-sentenza tiegħu f'halfway house. Inizjattiva tajba ħafna għal minnu bħali reċediv li ma taħx l-ewwel darba l-ħabs. Naħseb ħatejna ħafna. Jiena jiddieħlu ħireġ għal dawn l-aħħar kważi 20 sena ħabs. Ma tallimt qatt imma sa l-aħħar grazzi għar-rajs, għad-direttur li għandna, għal kulħadd insomma. Tawni iċ-ċans li forsi nirrebja ruħi. Jiena mhix għalhem żgur. Dak kien proġett ta' xahar u nofsu. Konna 4 residenti ħriġna naħdmu li kien hemm bżonna minnieh dawl u ilma u hekk. U lestejnieħu. Sodisfatti bix-xogħol li għamilna u nispera li ġie tajjeb hu. Filip Galja, uffiċjal tal-Fondazzjoni Rise, ħadem biex jara li din il-ħolma titwettaq. Huwa fisser kif ix-xogħol f'dawn l-uffiċini sar kollu kemm hu mir-residenti tal-faċilità korrettiva ta' Kordin. Ħafna mix-xogħol sar mir-residenti bħalma qed ngħidlek, jiġifieri jiena nosserva u ovvja ċat istruzzjonijiet biex ix-xogħol isir kif suppost. Blajnuna ta' kulħadd ovvja sar da, jiġifieri kienu qasir iż-żmien kien qasir ħafna, però wasalna, blajnuna tal-la wasalna. Ippreżentat b'ċavetta simbolika tal-uffiċini tal-Fondazzjoni Rise, il-President ta' Malta George Abela qal li kull bniedem għandu t-tajjeb tiegħu u allura huwa fid-dmir tas-soċjetà li tgħin lill-priġunieri jerġgħu lura fuq saqajhom u tagħti ċans lil min jimmeritah. Min-naħa tiegħu il-Ministru għall-Intern Manuel Mallija tenna li din l-inizjattiva tal-President qed tagħti l-frott mixtieq u li l-Gvern huwa kommess biex jgħin. Huwa kommess fil-fatt din il-fondazzjoni ġiet uffiċjalment miftuħa fit-3 ta' Ġunju u llum qegħdin naraw li ftit xhur wara 3 ta' Ottubru diġà għandhom il-post minn fejn fil-fatt jistgħu joperaw bħala uffiċċju. Il-Gvern għen f'din il-ħaġa anke fil-post stess. Aħna ninkoraġġixxu fondazzjoni u organizzazzjoni bħal daw għaliex huwa parti mill-pjan tal-Gvern illi aħna rridu naraw ir-riabilitazzjoni tar-residenti li għandna fil-faċilità korrettiva ta' Kordin. U dan huwa pass il qudiem issa jmiss li anke jkun hemm id-dar ta' residenza li jkollha din il-fondazzjoni u l-Gvern iva iħeġġeġ li din il-fondazzjoni tkompli taħdem għax dan huwa l-bidu biex nilħqu l-anijiet illi huma wkoll l-anijiet tal-Gvern. Il-Ministru Mallija ħabbar ukoll li se jinħatar direttur tal-edukazzjoni fil-faċilità korrettiva ta' Kordin b'tim permanenti ħalli edukaw lir-residenti u jingħataw ukoll ammont ta' korsijiet biex jippreparaw il-ħabsin jerġgħu lura fil-komunità.